Illum nagħmlu tifkiri ta' San Ġwan Pawlu II Papa. Imwieled f'Wadowice il-Polonja, Karol Józef Wojtyła kien tilef il-ommu missieru uħuh ikbar minnu qabel ma qala il-21 sena. Karriera akademika prominenti ta' Karol fl-Università ta' Cracovia ma tantx damet minħabba t-tieni gwerra dinjija. Waqt li kien jaħdem f'barriera u fabbrika kimika, huwa rrekluta fil-moħħbi f'seminarju fi Cracovia. Ordnat fl-1946 huwa kien immedjatament mibgħut lejn Ruma fejn huwa kiseb dottorat fit-teoloġija. Lura fil-Polonja kiseb dottorat fil-filosofija u beda jgħallem dan is-suġġett fl-Università ta' Polonja f'Lublin. Uffiċjali komunisti tawh il-permess li jinħatar isqof awżiljarju ta' Krakow fl-1958. Huwa ġie maħtur bħala arċisqof ta' Cracovia fl-1964 u wara 3 snin ġie msejjaħ bħala kardinal. Elett Papa f'Ottubru tal-1978 huwa ħal-isem tal-predeċessur tiegħu. F'27 sena tal-Ministeru Papali tiegħu, Ġwan Pawlu II kiteb 14 il-enċiklika u 5 kotba, ikkanonizza 482 qaddis u ibbeatifika 1338 ruħ u beda wkoll il-jum dinji taż-żgħażagħ. Fl-aħħar snin ta' ħajtu huwa sofra mill-marda ta' Parkinson's u kellu jieqaf minn xi wħud mill-attivitajiet tiegħu. Papa Ġwan Pawlu II ġie beatifikat fl-2011 u Papa Franċisku ikkanonizzah fl-2014.